Karolajn, wasal jum San Valentino, issa inna kważi sentej flimkien, kienu sentej mill-isbaħ, u jalla jkonna ħafna u ħafna iktar snin flimkien. Nixtieq ngħidlek grazzi ta' dak kollu li tagħmel miegħi, tas-support li torini, kemm fix-xogħlijiet tiegħi, fil-karriera u anke fil-ħejja personali. Vera ngħidlek grazzi ta' dan kollu u nawguralek San Valentino mill-isbaħ. Ovvjament flimkien miegħi. Grazie.